Il-kontijiet tad-dawl għall-familji f'Malta huma r-raba' l-orħos fl-Unjoni Ewropea. Dan is-sostnieħ statistika tal-Eurostat li tispjega kif għas-sena l-oħra kilowatt kull siegħa ta' elettriku f'Malta kien jiswa ftit aktar minn 13 ċenteżmu ferm inqas mill-medja Ewropea li hija ta' iktar minn 21 ċenteżmu. L-ogħla prezz għall-elettriku ġie reġistrat fid-Danimarka fejn ir-rata hija kważi t-triplu ta' dak f'Malta. Il-Eurostat jgħid ukoll li Malta qabżet il-medja Ewropea fl-użu tal-enerġija rinnovabbli minn sorsi ta' sħana u kesħa. Fil-fatt din tlaħħaq ftit aktar minn 20%. Il-Eurostat innota kif din żdiedet sew mill-2004 meta pajjiżna ssieħeb fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt l-użu ta' enerġija li tiġġedded fl-2004 kien biss ta' 1% u fl-2010 kien ta' 5.7%. Anki dwar l-intensità tal-enerġija pajjiżna għamel passi ta' xgant fejn fuq medda ta' 10 snin naqqas bin-nofs l-użu tal-enerġija dipendenti miż-żejt u saħħaħ l-effiċjenza fl-enerġija. Fil-fatt skont dan l-istudju, Malta għandha t-tielet ekonomija effiċjenti fl-Unjoni Ewropea wara id-Danimarka u l-Irlanda. Il-Eurostat semma qatt ta' fatturi għall-effiċjenza fl-enerġija f'Malta fosthom l-investiment li għamlu l-familji f'tamir domestiku iktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija huwa anki inċentivi li nataw f'dawn l-aħħar snin favur ġenerazzjoni tal-elettriku b'arja nadifa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.